Is-sibt filgħodu l-Birgu qamet f'ċelebrazzjoni għal qaddis patrun tagħhom San Lawrenz, festa li tfakkar dak kollu li għamel dan il-qaddis matul ħajtu f'diversi pajjiżi. Iżda din is-sena l-ġirbin ingħataw aħbar mill-isbaħ mill-arċiprit tagħhom Dunkarn Busuttil, hekk kif ħabbar li llum fetaħ il-festi tal-200 sena minn mindu l-Knisja ta' San Lawrenz ingħatat it-titlu ta' kolleġjata. Waqt il-poniġierku Dun Stefan Attart qal li l-qaddis dejjem mexa ma' wieħed mill-aktar kmandamenti importanti, dak li ħab lil ħadd ieħor bħalma ħab lill-Alla, u qal li anke jekk wieħed prova jagħmillu ħsara u xorta waħda urih l-imħabba u rispett bħal kull individwu ieħor. Aziz San Lawrenz, nhar it-30 ta' Lulju li għadda ġibnik lura trionfalment mill-Belt Kospikwa fil-75 anniversarju mill-biġġja tiegħek fostna wara l-gwerra. Il-poplu tal-Birgu ħareġ fi ħġaru u l-vittorjożani mxerda ma' Malta kollha nġabru sabiex ima jagħtuk xhieda illi jismek kien għadu u jibqa' marbut ma' dan il-poplu tant ażiż. Dun Attart kompla jgħid li r-riflessjoni u kman tal-imħabba waslitu għal vokazzjoni tal-qadi, vokazzjoni li sal-aħħar ta' ħajtu baqa' jxerrida lil dawk ta' madwaru. Iżda wara kollox kliemu kien tant b'saħħtu li nxteret ma' diversi pajjiżi u baqa' jinxteret sa' żminijiet tal-lum. Il-parroċċa tal-Birgu hija waħda mill-eqdem f'pajjiżna. Lorenzo Gaffa ddisinja l-Knisja ta' San Lawrenz biex xogħol sar bejn l-1681 u l-1697. L-arkitettura tal-Knisja hi fuq stil barokk filwaqt li fuq ġewwa wieħed isib diversi statwi, pitturi u salib magħmul bl-irħam. Devozzjoni lejn San Lawrenz hija b'saħħitha u tmur lura mijiet ta' snin. Infatti għadha l-parroċċa tal-lokalità ta' San Lawrenz f'Għawdex tiċċelebra wkoll il-festa tal-qaddis li ġġib l-isem tiegħu.